Nar it-tnejn. 26 ta' Deċembru. L-Għada tal-Milied. L-iktar jum importanti tas-sena. Ġurnata fej ningħaqdu flimkien. Flimkien solidarjetà. Flimkien b'solidarjetà. Għandna bżonn l-għajnuna tiegħek. Int importanti ħafna għax bis-saħħa tiegħek. Inti ħadkun parti mill-għajnuna. Malta għawdex, int u jien. Kollha f'daqqa. L-Istrina. L-Istrina. Kif tista' ma ċċempilx? Grazzi. U xerret il-kelma.